oder das ist der Tetzkolla, kann sie tauern an der Chats, bestein und auch die Kantein. Ich nehme an, das Abo Grati, Hafna, Grazie. Auf der Tour hat haben es nie, was gibt es mir immer. Und proprio mit Lob, mit dem Seu, Ex-Studenti, hat einen Kollegen. Atent la care sorbire, ne aveți gimnazie în de scolă. Tfad, la ce însena, hafna puțirie țări. În capul de ani în scolă, când era ceva sorbire, se frâtă scola ferma, fără hafne ca studenti, ne derbă, în optic, tot ce-o familiari, albi, ha, bătătă, se tamă cu leze, o ne probă nu la optic, nu cu se giu, ne probă nu are ritual din seco, deci be, nu are ritual din seco, nu s-a dat pe zi. Ecole, nu sunt arde de o lefte gemat, că nu tal biza. U niskur mi għana siobat. Nibki qabel ma nġi l-iskola, u l-filodu, u nifraħ bil-ferħa kif il-kunsej l-ura d-dar. Min jafu kol kem il-darba tħal tard, għax nkun it-lift, jew nkalla muħad zbald, u bat xikuru turiħor bizbald. Ma stajt nidrab xejn għal-fidu, se kem darba għat u niskur l-esem li ġit fuq jgħan jgħu għat li kont ħana u sem fil-bantom jgħu dik il-sena, l-bant kienet ġaħġa ta' kull sena għaddu l-ħames nisħat. U permetz ta' dak il-ċans, nista' ngħid li bdejt nattendi għall-iskola b'ħafna aktar entużjażmu. Emozzjonijiet li ma kienux tiegħi biss iżda nħassu wkoll minn ħafna studenti. Oħra bħali li xi darbi oħra matul dawn il-ħames snin ħadu sew xi waħda mill-ħafna attivitajiet organizzati mill-iskola. Permezz ta' dawn l-attivitajiet il-koll immaturajna u kbirna kemm mod personali u anke fil-qasam li dejjem interessant. Nitsaf ċerta li għaddi kemm jgħaddi żmien ħafna ħajn sħab il-Mart spontanju fjum l-aħħar sports li tagħna fil l-iskola. Mart li jaqgħad lil studenti kollha flimkien. Irrispettivament id-differenzi ta' kull wieħed u waħda minnhom. Għalkemm konna differenti kollha kemm aħna u kulħadd bil-karattru tiegħu. Konna nirgħaddu wkoll waqt li nkun qed naraw xi logħba ta' lig ta' form differenti li nagħmlu l-briju u nżejn l-atmosfera. Ġurna toħra l-dubbi se tibqa' moħħna u f'qalbna l-koll huwa l-aħħar jum tagħna f'din l-iskola. Kulħadd jiġri mid-naħa l-oħra biex jiġbor il-firem ta' sħabu tal-għalliema. U Mart spontanju ieħor dik il-ġurnata wkoll, nisni x'inqosu. Lekin għan u rejna laqta ta' bejnietna u l-qalb tajba tagħna meta flimkien tajna somma sabiħa lil dar Bjorn. Xi ħaġa li għamilna drabi oħra mhux ma' djar Bjorn biss, ma' dar Bjorn biss. Kif ukoll ma' bosta għaz assoċjazzjonijiet oħra tul il-ħames snin tagħna hawnhekk. Jum ikolli f'qalb u student huwa proprju jum il-drom l-ewwel ħafna xogħol. Biss saħħa tal-idea ta' kull student fostna. Flimkien mal-għalliema nexxi nagħtilha prom spettakolari. Għalkemm kienet ġurnata li kulħadd kellu bisima fuq wiċċu, kienu ħafna li realizzaw li dik kienet ħadkun l-aħħar attività tagħna flimkien. U t-tmiem tal-avventura tagħna kien fil-qrin. Hemm ħafna affarijiet li ħan nibqgħu niftakru fosthom dak il-PA li jixtel waqt kull lezzjoni. Is-suffara ta' Mister Benzina. Kif ukoll xi żewġ għalliema li ġiet tiġi titlob tara ġiet tkun niżel naħa l-ħażina. Grazzi kbira tmur lilkom hemmhekk l-għalliema kollha illi kienu minn dejjem tal-ewwel biex jaraw kif apparti li jgħalmu s-sujġetti tagħhom, jaraw kif jistgħu jkunu ta' għajnuna fid-diffikultajiet tagħna, mhux f'dawk tal-skola biss jew fis-suġġett tagħhom biss. U min jaf kemm id-darba telefon ħin tal-brejk tagħhom biex ikunu jistgħu jkunu hemmhekk lesti għalina biex jwieġbu l-mistoqsijiet tagħna. Grazzi. Hannah Gibbs, original.